Il-qorti ddikjarat li hemm biżżejjed evidenza prima faċe biex il-kumpanija Stewart Healthcare tgħaddi ġuri fuq akkużi kriminali marbutin mal-każ kontroversjali ta' tliet sptarijiet pubbliċi li l-Gvern tal-Labor kien ta' lil dawn il-barranin. F'dikriet mogħti mill-Maġistrat Lara Lanfranco, il-qorti konkludiet li l-prosekuzzjoni ppreżentat biżżejjed evidenza fi stadju preliminari biex il-kumpanija titpoġġa taħt qatt ta' akkuża. Stewart hija akkużata bi frodi, tixħim, ħasil tal-flus u anke miżappropjazzjoni brabta mad-deal li kien għamel Gvern Laburista fl-2015. Dan il-ftehim kellu jwassal għall maniġjar tal-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Grek kif ukoll l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u kien ġie deskritt minn Joseph Muscat bħala ftehim li kellu jimmodernizza s-settur mediku. Deal illi swina miljuni kbar ta' euro u li Roberta Bela baqa' sal-aħħar jiddefendih. Il-konċessjoni kienet oriġinarjament mogħtija lil Vitals Global Healthcare qabel ma ġiet trasferita lil Stewart Healthcare fl-2018.